Flaħar żviluppi dwar il-kwistjoni tal-Pjazza tal-Mosta, fejn il-Kunsill ġdid Nazzjonalista jrid din titneħħa minn żona pedonali fi tmiem il-ġimgħa u terġa' lura għat-traffiku l-ġimgħa kollha, il-Kamra tal-Periti ħeġġet biex l-interess tal-komunità jiġi l-ewwel u l-Kunsill m'għandux iċedi għal pressjonijiet li skartaw il-ġid tal-komunità. Stqarrija b'reazzjoni għad-deċiżjoni tal-Kunsill immexxi mis-Sindku Joe Gatt li ressaq riżoluzzjoni biex il-pjazza ewlenija terġa' tinfetaħ għat-traffiku kuljum, il-Kamra tal-Periti appellat għas-sens komun. Bekk, Kunsill Nazzjonalista qed imur lura minn deċiżjoni li kienħa Kunsill Lokali Laburista dak iż-żmien immexxi mis-Sindku Chris Grech fejn kien talura din il-pjazza lil Mostin u lil dawk kollha li jżuru s-Santwarju tal-Bażilika tal-Mosta mis-sif filgħaxija sa l-għadha l-ħadd il-ġurnata kollha. Dan jikkontradixxi bil-kbir dak li jprijiet għall-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech meta jitratta suġġetti kruċjali bħalmuha miżuri favur l-ambjent u l-ispazji pubbliċi għal residenti f'kull lokalità. Inkluż meta l-istess proġett tal-Pjazza tal-Mosta kien beda jitwettaq u nqalet il-kwistjoni dwar siġar li jinsabu fiha. F'kumment li tal lil dan l-istazzjon, il-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzutto enfasizza li l-Kunsillar Mostin għandhom iżommu f'moħħhom il-benessri tal-komunità u jibqgħu sodi u d-impressjonijiet li ma jridux il-kunċett ta' żona pedonali. Huwa importanti li meta jibdew deċiżjonijiet rigward spazji pubbliċi għandna l-ewwel impoġġu qudiem għajnejna u f'moħħna l-interessi tal-residenti u tal-komunità lokali u l-kwalità tal-ħajja tagħhom kollha. Mhux biss min ikun qed isuq minn hemm imma anke min ma jsuqx fosthom it-tfal, l-anzjani, id-diżabbli u min m'għandux karozza. Enfasizza wkoll li l-Kunsill Lokali tal-Mosta għandu jiffoka fuq l-implementazzjoni ta' miżuri biex jiġi żgurat is-suċċess tal-proġett fuq żona pedonali. Kien hemm pressjoni fuq is-Sindku minn xi entitajiet kummerċjali ġol pjazza biex dak ix-xogħol kollu li sar ta' tisbieħ u pedestrinizzazzjoni jerġa' jitraġġa' lura. Dan fl-opinjoni tagħna huwa żball u hemm bżonn illi jekk hemm problemi għax jista' jkun hemm problemi u li negozja intlaqtu minnha dina, imma s-soluzzjoni mhux traġġa l-affarijiet lura, soluzzjoni hija tara x'inhu mal-problemi u tipprova tindirizza lilhom. Mhux traġġa kollox lura. Fil-fatt, intqal li bidla sinifikanti bħal din fit-taqsima urbana tal-Mosta hija marbuta biex ġati bidu għal perjodu transitorju fejn ma' żmien in-negozji lokali jkollhom bżonn jadattaw għal bidliet fit-tip u fl-imġieba. Il-Kamra tal-Periti esprimi t-rieda li t-impenja ruħa mal-Kunsill Lokali biex jiġu żviluppati inizjattivi u inċentivi li jindirizzaw il-bżonnijiet tal-komunità. Hemm bżonn li l-Kunsill ma jaġġilx u kemm jista' jkun ikkonsulta jiddiskuti anke minn ma' min u espert f'dawn il-qasam. Inkluż il-Periti tal-Kunsill Lokali wkoll jiena wkoll kellimthom dal-aħħar sigħat. Biex jieħdu l-aħjar pariri, mhux jaqbdu u jieħdu deċiżjonijiet fuq pressjoni li taf tkun qed tintefa' fuqhom.